Merhaba, al programmi għor missen sila xeqrajt dan laħar li kull ġimaj laqana ma personi mil-qasam letterarju unidu kelimtej maħom dwar il-qari u l-kodba. Mana l-umana li l-Chris Giordano li għal 13 sena kien għallim u li saħt jamel xoll ma Book Distributors Limited, jew BDL. BDL umma marufin l-aktar bħala wahda mill-akbar kumpaniji ta' distribuzzjoni tal-kodba f'Malta, iżda umma jamlu koll xoll ta' publikazzjoni u jispeċjalizzaw f'diversi joqsma. Rwanet, merħba Chris, u n-ringrazzjak tal-jaċċettajt l-istadina tagħna. Tajti naftit xeqrajt dan l-aħħar? Mela, fost kodba oħrajn li qrajt u li nixtieq naqra ħafna x l-qari u għall-qalbi ħafna. Il-ġeneru favorit tiegħi huwa dak li jkollu sfond storiku, historical fiction kif ngħidu bl-Ingliż. U għażilt li nitkellem illum fuq ktieb ta' dan il-ġeneru bil-Malti, biex anki ikonna idea ta' x'kotba ħarġin bil-Malti wkoll, li huwa serja sħiħa ta' erba' kotba jien għandi fidi l-ewwel wieħed, imma dan huwa serja ta' erba' kotba Marta bint id-Deffin tal-Pesta. Dan il-ktieb tajjeb li ngħidu illi ħareġ is-sena l-oħra bħala pubblikazzjoni l-aħħar edizzjoni tiegħu, però fil-verità huwa rumanz li oriġinarjament kien ġie pubblikat bis-sistema tal-faxxikli fil-bidu tas-seklu 20. Kienet sistema komuni ħafna, kitbu Arturo Caruana li kont qed naqra fuqu, kiteb madwar 29 rumanz, ittraduċa xi 12 rumanz ieħor għal-Malti u kiteb kotba oħrajn li mhumiex fiction. Dak kollu fi 43 sena. Għaliex għax bejn l-1876 sal-1919, s-sena ta' 7 ġunju. Ġvi għamil xogħol fenomenali u forsi ftit huwa magħruf għaliex illum il-ġurnata għadda żmien mhux ħażin. Ġifieri li ġie pubblikat is-sena l-oħra dan ġie kważi pubblikat felu il-mit sena minn meta inkiteb l-ewwel darba għaliex f'xi l-1914 ħareġ għall-ewwel darba. Sistema ta' faxxikli kienet illi inti tabbona speċita fir-rumanz u kull ġimgħa tirċievi pereżempju ngħidu aħna kapitlu taqrah u inti jkollok dik l-aspettattiva li l-ġimgħa d-dieħla se terġa' tirċievi kapitlu ieħor u dejjem kien ikollok dik iċ-ċerta aspettattiva għal ġej. Fil-fatt din tinħass minn kapitlu għal ieħor tinnota li fl-aħħar tal-kapitlu dejjem għandek jisu xi ħaġa ġdida li ġrat, xi ħaġa sorprendenti li tqanqallek interess biex taqra l-kapitlu li jmiss. U għal minħobb dan it-tip ta' letteratura huwa ġeneru li ma tantx iħallik titlaq il-ktieb minn idik. Interessanti li nsemmu ħafna wkoll l-isfond storiku tiegħu. Kif jiexed it-titlu Bint id-Deffin tal-Pesta huwa ambjentat fi żmien il-Pesta. Sfortunatament il-Pesta ħabtet fuq Malta iżjed minn darba. Hawnhekk qed nirreferu għal 1675. Meta kien ġiet minħabba negozjant li mal-merkanzija kellu ġurdien infettat. F'erba' kelmiet biex ma ntellifx l-interess, l-istorja ddur ovvjament madwar il-karatru ta' Marta, l-issir tħobb uffiċjal ta' dejma, l-imħabba tagħhom ma tkunx approvata biżejt mill-ġenituri, għax hu ġej mill-klassi l-għol jew ġej mill-klassi baxxa. Jidħol ħafna anki l-isfond storiku kif qed pereżempju l-inkwiżitur, il-kavalliri, s-sem tagħhom fl-istorja ta' Malta. U l-effett li kollha il-Pesta ovvjament fuq is-soċjetà Maltija dak iż-żmien. L-imħabba tagħhom u l-familja tagħhom dejjem affettwata mill-viljak li huwa komuni ħafna f'dan it-tip ta' letteratura li fl-aħħar imbagħad wieħed jara kif jispiċċa ovvjament tajjeb dejjem minn fuq il-ħażin. Inħallu lit-telespettaturi bil-kurjeżità allura ħalli forsi jmur jaraw huma. Grazzi ħafna li kont magħna Chris, grazzi ħafna. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna, aħna nistennukom tkunu magħna bħalhom ġimgħa fl-istess ħin, sadattant aqraw għajnet fuq kuljum. Oh.